One News informat li qudiem pressjoni enormi mill-fazzjoni estremista ta' Carola Aquilina u Beppe Fenekatami biex tuħu f'idea it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola li xejn mi entużjasta tiġi Malta f'dan l-istadju qed tagħmilha ċara li dan tagħmlu biss jekk tibqa' l-President tal-Parlament Ewropew xi ħaġa li skont David Casa ifattibbli. Dan ikun ifisser li Metsola tibqa' Brussell u tinżel Malta biss għal ftit ġranet fix-xahar. Kif u magħruf, il-kariga ta' President tal-Parlament Ewropew tirrikjedi ħafna safar. Ikun ifisser ukoll li ma tkunx kap tal-Oppożizzjoni f'Malta minħabba li ma tistax tkun membru tal-Parlament Ewropew kif ukoll membru tal-Parlament lokali fl-istess ħin. Bekk il-Partit Nazzjonalista ikollu kap tal-Oppożizzjoni ieħor li ma tkunx Metsola. F'kelma waħda, il-Partit Nazzjonalista ikollu żewġ kaptani, kap tal-Partit u kap tal-Oppożizzjoni. One News informat li sieħeb Metsola l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa qed jimbotta din ix-xewqa ta' Metsola u sansitra għal dan il-ġurnal influenti Politico. Politico rrapporta li Casa issuġġerixxa li Metsola tista' tkompli sservi lill-Partit Nazzjonalista f'Malta u fl-Unjoni Ewropea fir-rwol li għandha bħalissa. Sa dan it-tant, id-deputat mexxej u l-Europarlamentari Laburista Elix Aġġus-Saliba għal l-istess Politico li jekk Metsola tagħmel il-pass li tkun kap nazzjonalista u l-President tal-Parlament Ewropew fl-istess ħin ikollha kritika kemm minn dawk li ma jaqblux magħha u anke mill-partit tagħha stess. Tenna li biż-żewġ irwoli f'daqqa Metsola ma tkunx qed timxi b'mod etiku la darba bħala President tal-Parlament Ewropew trid tkun imparzjali. L-istess sit internazzjonali żvela wkoll kif Metsola stess indikat li se tibqa' fil-kariga li għandha u ma tinżilx Malta biex tmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Mistoqsija minn Politico qalet li għandha responsabbiltajiet tieħu ħsieb fi Brussell. Dawn kienu l-ewwel kummenti pubbliċi ta' Metsola wara li Bernard Grech irreżenja minn kap nazzjonalista it-tlieta f'nofsinhar wara kważi 5 snin fit-tmexxija. Mal-Politico tkellem ukoll il-President tal-Partit Popolari Ewropew l-IPP Manfred Weber li qal ukoll li Metsola għandha rwol kruċjali fl-Ewropa.